Nsellem lil kulħadd, jiena Patri Nżammit, Dominikan, ġejt ordinat saċerdot fit-13 ta' Mejju li għadda u qiegħed naqdi dmirijiet pastorali tiegħi fil-Knisja u l-Kunvent ta' Sitna Marija ta' Portu Salvu u San Dominku ġewwa l-Belt Valletta. Nsellem għal darb'oħra lil kulħadd u nofri din il-quddiesa għal bżonnijiet tagħkom, mod speċjali għal morda u dawk li għaddejjin minn mumenti diffiċli. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-mistera qaddisa. Nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dik ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, il-providenza tiegħek qassam kollox bordni l-qatt ma jinkiser. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex biet minna kull ħsara u tatina kull mawuta fejda għalina bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Tobit. F'dak iż-żmien qabadni bħal dieqa f'qalbi u nfexxejt nolfoq u nikbi u bdejt nitlob u nitniet. Int ġust Mulej u kull ma tagħmel u sewwa. Inġiebtek ikollha ħniena u sewwa. Int tagħmel ħaqq mid-dinja. Issa ftakar fija Mulej u ħares lejja. Titħallax minn dnubieti u n-nuqqasijiet tiegħi jew ta' missirijieti huma dibnu quddiemek u kisru l-kmandamenti tiegħek għalhekk interħejtna biex jisirquna, jassruna, joqtluna u jwaqqawna għaż-żuffiett u ġibtna fil-sin il-ġnus kollha li fosthom int xerritna. Il-ħafna ġudizzji tiegħek huma tassew ġusti fl-inġieba tiegħek miegħi minħabba dnubieti. Għax aħna ma ħarisniex il-kmandamenti tiegħek u lanqas imxejna sewwa quddiemek. Għamel miegħi kif jogħġbok u ordna li jneħħuli ħajti biex ninqered minn fuq wiċċ l-art u nsir trab. Aħjar immut milli ngħix għax smajt biżżejjed tajjir u gideb u għandi għali u swit il-qalb kbir. Mulej, għamel li neħles minn dawn id-dwejjaq, ħallini mmur fil-post ta' dejjem, iddawwarx wiċċek minni Mulej. Jaqbilli mmut milli ngħix, iżda f'dawn id-dwejjaq kollha u nisma' aktar min jajjarni. Dakinhar stess ġara li Sara bint Rawel li kien joqgħod f'Ekbatana tal-Medja, semet waħda mis-sefturi ta' missiera Jajjara li kienu żewġuha lil 7 irġiel. U Asmodew li spirtu ħażin qatilhom qabel ma laħqu resqu leha bħalma hu s-soltu għan-nisa miż-żewġa. Din is-seftura qaltilha, int il-qattila ta' żwieġek, ara, iżżewwiġt 7 irġiel u isem ħadd minnhom ma wridt. Għala ssawwatna minħabba żwieġek la darba mietu. Mur magħhom, jalla ma narawk qatt minnek u la tifel u la tifla.
Meta sema dan imtliet biswit il-qalb u nfexxet tikbi. Telqet fuq il-bejt ta' missiera u riedet titgħallaq. Iżda reġgħet ħasbitha u qalet bejna u bejn ruħha. Nibża li jgħajru lill-missieri u jgħidulu: kellek tifla waħda għażiża u hi talqet minħabba l-hemm tagħha. Għaliex għandi nwassal fil-qabar il-għali x-xjuħija ta' missieri? Aħjar għalija ma nitgħallaq xejn, imma nitlob lill-Alla li mmut u ma nismax aktar dan it-tajjir f'ħajti. Dak il-ħin stess fetħet idea lejn it-tieqa u bdiet titlob u tajt: imbierek int, Alla ħanin, imbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Fl-istess ħin, it-talba ta' waħda u tal-ieħor instemet quddiem il-majestà ta' Alla. U ntbagħat Rafel biex ifejjaqhom it-tnejn. Lil Towbiet jeħilsuh mid-dbajja tal-bjada ta' għajnejh biex bihom jara id-dawl ta' Alla. U lil Sara bint Rawel jagħtiha lil Tobija bint Tobit b'martu u jeħlisha minn Asmodew l-ispirtu ħażin. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Lejk nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Flimkien, lejk nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Fik jien nittama ma jkollix għax nitħawwad. Ma jifirħux l-edewwa tiegħi minħabba fija. Kull min jittama fik ma jkollux għax jitħawwad. Flimkien, lejk jien nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Triqatek mulej arrafni, il-modijiet tiegħek għallimni. Mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Flimkien, lejk jien nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Ftakar fil-ħniena u t-tieba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Int tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tieba tiegħek. Flimkien, lejk jien nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Tajjeb u sewwa il-mulej għalhekk juri triqtu lil ħatin. Imexxi l-imsejken fis-sewwa, jgħallem lil fqajrin it-triq tiegħu. Flimkien, lejk jien nerfa' ruħi mulej Alla tiegħi. Jienu l-qawmin u l-ħajja jgħid il-mulej, kull min jemmen fija dan ma jmut qatt. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien resqu lejn Ġesu xi Saduċej li jgħidu li ma hemmx qawmin mill-imwiet u għamlulu din il-mistoqsija: Mallem, Mosè ħallilna miktub li jekk wieħed imut luħuh u dan ħalli warajh lil martu bla tfal, dak ikollu jiżżewweġ l-armla hu biex inissel wiliet għall-ħuh. Mela jkun hemm seba' taħwa u l-kbir iżżewweġ u miet bla maħalla tfal. It-tieni wieħed iżżewweġ l-armla, miet u anqasu maħalla wlied. Hekk ukoll it-tielet u ħadd minnhom is-seba' maħalla wlied. Fl-aħħar mietet il-mara wkoll. Issa fil-qawmien tal-imwiet meta jqumu l-koll, mart minn minnhom tkun, għax is-seba' jkunu żewġuha. Qalilhom Ġesu: u mhux għalhekk tiżbaljaw intom għax la tafu l-Iskrittura u lanqas il-qawwa ta' Alla. Għax il-bnedmin meta jqumu mill-lwiet la jiżżewġu u lanqas iżewġu, imma jkunu bħall-anġli fis-smawiet. Għal dak imbagħad li hu qawmien mill-lwiet fil-ktieb ta' Mosè fejn jissemma l-Ollieq, ma qrajtux kif Alla qallu jien Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Alla mhux tal-mejtin, iżda tal-ħajjin.
sejrin żball għall-aħħar. Il-kelma tal-mulej. it-tifħir lilek Kristu. Forsi min jaf kemm il-darba kellna xi argument jew xi diskussjoni u din id-diskussjoni ma toġobniex. U allura nippruvaw indawru l-argument biex jiġi favorina, biex nikkonvinċu li dak li qegħdin ngħidu għandna raġun fih. U nistgħu ngħidu li s-Saduċej pruvaw jagħmlu l-istess ma' Ġesu. Ridu jikkonvinċuh u juruh illi huma għandhom raġun, illi l-verità hija tagħhom. Is-Saduċej kien dak il-grupp ta' nies illi ma jemnux fil-qawmien mill-imwiet. U allura kienu jemnu illi il-qawmien il-ħajja tispiċċa hawnhekk, il-ħajja tispiċċa fuq dell-art. Però Ġesu ħassoltu jurihom mod ieħor, jurihom li mi il-verità u jgħidilhom illi il-ħajja eterna teżisti, il-ħajja eterna qiegħda hawn. Mhux fl-immaġinazzjoni tagħhom, mhux kif ippreżentawha huma is-Saduċej, imma l-ħajja eterna qiegħda hawn. Għaliex Alla huwa Alla tal-ħajjin u mhux tal-mejtin. U allura Ġesu llum fil-Vanġelu qiegħed jistedinna għal fidi u t-tama. Il-fidi u t-tama fil-ħajja ta' dejjem. Xwara kollox aħna għalhekk aħna maħluqin. Kieku l-ħajja tagħna hija bla skop, kieku qegħdin għal xejn. San Pawl jikkonvinċina wkoll b'dak li jgħid fl-ewwel ittra lill-Korintin, meta jgħid li kieku aħna għandna tama fi Kristu biss għal din il-ħajja, jgħid San Pawl kieku aħna l-iktar nies imsejkna fid-dinja fuq l-art. Għaliex ma nistgħux naħsbu fuq il-ħajja ta' dejjem fl-immaġinazzjoni tagħna bil-mod forsi kif nirraġunaw aħna bejnietna. Il-ħajja eterna allura isseħħ. Isseħħ mhux bl-immaġinazzjoni tagħna imma permezz tal-fidi u t-tama. Allura t-tama tagħna ma tispiċċax hawn għax aħna qegħdin fi vjaġġ, qegħdin fi vjaġġ kontinwu kuljum il-ħin kollu lejn il-ħajja eterna. U allura hemm ukoll l-element ta' bidla. Aħna se ninbidlu, aħna qegħdin ninbidlu. U rridu nfittxu illi ninbidlu kuljum, it-trasformazzjoni. Permezz ta' għamejjel tajba, permezz ta' ġesti żgħar, permezz ta' kelma ta' ġid li nista' ngħid, jiena qed nagħmel dan il-vjaġġ lejn il-ħajja eterna. Allura ejjew illum nitolbu lil Ġesu biex jagħtina l-fidi u t-tama. Ħalli nibdew inħarsu lejn il-ħajja eterna minn din il-perspettiva. Il-laqgħa tagħna, ir-relazzjoni tiegħi dejjema ma' Ġesu. Nitolbuk mulej Ġesu għatina il-fidi u t-tama fil-ħajja eterna. Aħna nemmnu illi Alla l-missier li qajjem l-ibnu Ġesu mill-mewt għati ħajjem għal ħajja wkoll il-ġisem tagħna li jmut. Qalbna qawwija rressu qudiemu dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li ngħidu flimkien mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Nitolbu għall-Knisja sabiex ix-xandar bla qiegħda il-misteru tal-mewt u l-qawmien ta' Kristu mill-imwiet nitolbu. Mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Għal dawk li ma jqegħdux falla t-tama tagħhom sabiex jemmnu fil-qawmien mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej nitolbu. Mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna. Għal mejtin li f'ħajjithom kienu dejjem fidili għal kelma tiegħek sabiex ikomplu jgħixu miegħek li inti ħaj għal dejjem nitolbu. Mulej inti l-ħajja u l-qawmien tagħna.
Għalina sabiex din l-Ewkaristija li qegħdin nieħdu sehem fiha tkun ir-ran tal-ħajja ta' dejjem nitolbu. Mulej int il-ħajja u l-qawmien tagħna. Ejjew fiskiet irresqu xi talbiet tagħna personali. Fit-tieba tiegħek mulej, għati widen għat-talb li qegħdin nagħmlulek biex kif tissaħħaħ il-fidi tagħna fi Kristu li miet u l-xox għalina, hekk titqawwa t-tama fil-misteru tal-qawmien tagħna mill-imwiet bl-istess Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sakrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Kollna tama fi tjubitek mulej, nersqu lejk bl-offerti tagħna u nqeduhom fuq l-artal imqaddes. Għamel li bil-grazzja tiegħek nitnatfu nissaffew bis-saħħa ta' dawn il-misteri li bihom naqduk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irroddulek ħajr bibnek il-Għażiż Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li int battulna bħala Salvatur u feddej, mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħonna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħ iqbati ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalxi, reġarat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal,
ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmen tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nordulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma misliedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitbiss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mexxina mulej bl-Ispiritu Qaddis tiegħek, int li titmana bil-ġisem u d-dem ta' ibnek u għamel jaħna u nisqarruk u nfaħruk, mhux bil-fom u l-kliem biss, iżda bl-emil u tas-sew, biex jisħoqilna nidħlu fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' tal tagħna, eħles lejna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twiet għalina li tkun l-ben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru tal-glorja, meta sina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jaqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twiet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-erweħ kollha, speċjalment fil dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Se naħsbu fit-tieni misteru tal-glorja, meta sina Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twiet għalina, u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, afrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment fil-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Se naħsbu t-tielet misteru tal-glorja, meta Sina Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbielek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna, Ġesu twiet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, affrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment fil-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem.
Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek li salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna palma nafru l-minu ħati għalina, la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna minn kull deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, uri l-inti omna, għalik jisma talb tagħna, Ġesu li twet għalina, u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-naħa tal-infern, kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment il dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħina tiegħek. Nasbu fil-ħames misteru tal-glorja, meta Sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek jiġi salt nagħtek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna, palma nafru l-minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, Slim amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Slim Amen. għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twiet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, eħlisna mill-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment fil-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u ta' matana. Slim għalik lilek ingħajtu, għaliex aħna turufnati u li tewa, lilek nitniedu, aħna li nikfu nolfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuħ tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa u għal-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqadet ismek tidi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dubietna bħalma nafru lil-minu ħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull denja. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuħ tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-inbin, issa fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jiqbal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-misliħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jisriħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal tagħna, Kristu il-qattal b'tana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob Om għalina, il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tissoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob Om għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok aqal, itlob għalina, xebba li tissoq kull qima, itlob għalina, xebba li tissoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħniena, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-mitimbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġini, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisra mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina,
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina Itlob għalina qaddisa u Malla biex ikun jissaqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatel ilna għaddejja tiegħek mulej Alla li nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-tajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Amen. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl msirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem mqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira u Malla Marija Santisma, imbirek għall-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek ikluħ glorjuż saħħa fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-Anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.